Il-Prim Ministru Robert Abela qal li issa li pajjiżha stabilixxa ekonomija b'saħħitha, il-Gvern għandu 3 miri importanti għad kattir ta' suċċess, jiġifieri li pajjiżna jkun fost l-ewwel 10 pajjiżi fid-dinja fl-iżvilupp uman li dħul disponibbli għal familji jaqbes bih 15% il-medja Ewropea u li s-sodisfazzjon tal-ħajja tal-Maltin tkun fost l-aqwa fl-Ewropa. Miri li fi kliemu joħorġu wkoll mill-Viżjoni Malta 2050. Dr. Abela laqa r-riżultati tal-istħarriġ mill-kumpanija EY fost l-investituri barranin fejn 79% qalu li Malta hija attrajenti għall-investiment dirett barranin l-ogħla rata fi kważi 10 snin. Fisser prospetti ta' dħul aħjar. U dħul aħjar flimkien mal-bqija tal-kundizzjonijiet l-oħra li jiffurmaw il-kwalità ta' ħajja tajba, ifisser illi il-livell ta' għajxin tal-poplu tagħna ħajpa jiżdied. Dak ma jiġrix f'kombinazzjoni iżda. Dr. Abela żied li dan is-sentiment pożittiv ifisser li se jkompli jiżdied ix-xogħol ta' kwalità għal ħaddiema u żgħażagħ kollha Maltin u Għawċin. Kelli taħdidiet issa ma' diversi investituri u s-sentiment vera tigejġaħ minn dak l-1200 persuna llum illi attendew għal din il-konferenza titħaddet magħhom u kollha jgħidulek lanqas nafu minn fejn ġejja din il-kwantità ta' xogħol ta' kwalità lejn pajjiżna. Qegħdin jifhmu kemm huwa kbir l-investiment ta' kwalità li qed jirnexxielna nattiraw lejn il-pajjiż. Dak is-sentiment ta' pożittività kruċjali u ottimiżmu kruċjali li nibqgħu nibnu fuq għax huwa l-garanzija ta' suċċess għall-poplu tagħna. Min-naħa tiegħu il-kap tal-Oppożizzjoni Alex Borg qal li minkejja sinjali ta' rkupru fl-attrazzjoni tal-investiment barrani, in-nuqqas ta' direzzjoni u fiduċja fil-governanza qed jgħeddu l-kompetittività tal-pajjiż. Survey ta' l-EY huwa pożittiv fil-maġġor parti, ġifieri li Malta fil-maġġor parti għadha attraenti u għandna diversi affarijiet bħal sistema tas-siva li għadha b'mod kompetittiv turi li Malta hija kompetittiva u attraenti għalfejn pajjiżi oħrajn, però wkoll turi li għanna sfidi ġejjin qudiemna biex inkomplu nżommu l-istabilità u nkomplu nkunu reżiljenti għal kull diffikultà u kull ostaklu li jista' jiġi qudiemna. Jirrifera għal tħassib tal-kumpaniji barranin fosthom dwar dik tal-ħiliet l-infrastruttura tal-pajjiż u l-isforz li għandu jsir biex l-edukazzjoni tkun sinkronizzata mal-ħtiġijiet tal-pajjiż. Nitalmu minn dawk mill-flos li jista' jkun hemm, però rridu ħarsu l-qudiem biex Malta tibqa' reżiljenti biżżejjed illi nkomplu nkunu kompetittivi u attrajenti għal investiment barrani iktar u divers ġo pajjiżna. Dr. Borg jgħid l-investituri lokali u barranin mhux se jimpenjaw ruhom għal sistema li ma jistgħux jafdaw u sostna li dan nistgħu nagħmlu biss b'integrità.